Intervistat fuq Net FM, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-uniku mod biex il-pajjiż joħroġ mill-korruzzjoni huwa bidla fil-gvern, bi gvern nazzjonalista li jagħti futur xieraq lil Malta. Huwa qal li l-uniku roadmap li kellu gvern laburista mill-2013 kienet imċabsa bil-korruzzjoni. Qal li l-Partit Nazzjonalista mal-ewwel xamx kien hemm insista anke fil-Parlament biex il-gvern ikun armat bil-verità u mhux jipprova jagħti lil min kellu subajhom defsa fil-kwistjoni tal-electrogas li huwa sejħilha monument tal-korruzzjoni. Dr. Grech qal li għal xejn il-Prim Ministru jipprova jiddistakka ruħu minn dawk li l-inkjesta sabet li għandhom jittieħdu passi fil-qorti kontrihom għax qal li dawk kienu fl-istess gvern li għadu jmexxi l-pajjiż illum. Dr. Grech qal li llum kulħadd jaf li l-kaxxi bl-evidenza li ġew preżentati mill-Partit Nazzjonalista fil-bidu tal-inkjesta 17 Black ma kinux vojta u kienu l-istess deputati tal-gvern għal Dr. Grech li dak iż-żmien xeklu wkoll deputati nazzjonalisti fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex ma toħroġ il-verità. Huwa sejjaħ lill-Avukat Ġenerali bħala pupazz tal-Prim Ministru. Huwa qal li minn banda l-Prim Ministru jgħid li jixtieq li l-inkjesta 17 Black tkun ippubblikata imma skontu mi wara l-kwinti għamel minn kollox biex l-Avukat Ġenerali tibqa' ma tippubblikajx. Qal li l-poplu għandu dritt ikun jaf il-verità kollha dwar il-konklużjonijiet tal-inkjesta 17 Black. Qal li dan huwa gvern dittatorjali u akkuża lil Prim Ministru li qed jaġixxi b'mod antidemokratiku meta jindika li jrid ineħħi dritt jew jillimita liċ-ċittadin biex imur ifittex l-għajnuna tal-qrati. Skont Dr. Grech dan jikkonferma li l-gvern għadu maħkum mill-istess erba' min-nies li jridu jkomplu jaħtfu l-assi tal-poplu. Mistoqsi dwar iċ-ċelebrazzjoni illi se jorganizza l-Partit Laburista l-ħadd li ġej. Il-kap nazzjonalista qal li l-Partit Laburista irid jagħti stampa falsa u staqsa jekk f'din iċ-ċelebrazzjoni Robert Abela hux se jiċċelebra kif dawn il-5 snin bħala Prim Ministru baqa' jikkontrolla lil Kummissarju tal-Pulizija kif irdoppja d-dejn tal-pajjiż, kif għamel minn kollox biex jipprova jwaqqaf nies li xtaqu jesprimu ruhom u kif għażel lil dik li sejjaħ klikka korrotta minflok lill poplu Malti wawċi.